Sur Imħallef Emeritu Giovanni Bonello, Sur President tal-NGO Repubblika Dr. Roberta Aquilina, Sinjuri, merħba. Grazzi, Dr. Giovanni Bonello, tal-li aċċettajt li din is-serata sir taħt il-patroċinju tiegħek. Insellem u nirringrazzja wkoll il-Father Charles Mallija u lil-Dr. Ian Mifsud tas-Segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika, lil-Dr. Mario Sammu ta' Dar l-Ewropa, lil-Father Jimmy Bartolo, ir-Rettur tal-Kulleġġ Sana Luigi, lil-membri tal-ġurija, il-professuri Vicky Cremona li nisperaw minn ftit tkun magħna wkoll, George Mallija u Kenneth Wayne. Lis-Sinjura Marianne Camilleri, is-Sinjuri Genevieve u Renato Camilleri għax-xogħol siwi tagħhom biex sar ix-short listing tax-xogħlijiet. Insellem ukoll lill-kapijiet ta' skejjel parteċipanti, ġenituri, sħabi ta' Repubblika, ħbieb, u fuq kollox intom l-istudenti, għax din hija s-serata tagħkom. Din il-premjazzjoni qed tiġi organizzata bħala għeluq tal-ewwel kompetizzjoni tagħna għall-istudenti tal-iskejjel sekondarji u post-sekondarji tal-Istat, tal-Knisja u dawk indipendenti. U hi parti mill-kampanja edukattiva ta' Repubblika li ġġib l-isem ċittadinanza attiva u responsabbli. Bi pjaċir inħabbrulkom li rċevejna 98 applikazzjoni minn 19 il-iskola differenti. Dawn l-applikazzjonijiet kienu jew forma ta' komponiment jew tpinġija u kienu maqsuma fi 3 kategoriji. L-ewwel kategorija għall-istudenti tal-livelli 7, 8 u 9, ġifieri dak li ngħidulhom forms 1, 2, 3. It-tieni kategorija għal dawk fil-livelli 10 u 11, forms 4 u 5, u t-tielet għal studenti fi skejjel post-sekondari. Ġurija apposta għażlet dawk li ġew meqjusa bħala l-aħjar żewġ xogħlijiet f'kull kategorija. Ma kienx hemm tpinġijiet fil-kategorija tal-istudenti tas-sixth form u għalhekk il-finalisti huma 10 minflok 12. Nixtieq nieħu din l-okkażjoni biex nirringrazzja mill-qalb lil Dr. Mario Sammu ta' Dar l-Ewropa u lil Dr. Audrey Kassar tal-BDL Books għall-għajnuna kbira li sibna minn għandhom biex akkwistajna il-kodba li se jingħataw lill-istudenti bħala premijiet. Naddu issa għall-programm tal-lejla. Fl-ewwel parti se nisimgħu lil parteċipanti jaqraw il-komponimenti jew jispjegaw it-tpinġija tagħhom. Wara li nisimgħu x-xogħlijiet tal-istudenti jitħabbru r-rebbieħa u jitqassmu iċ-ċertifikati u l-premijiet mill-Imħallef Emeritu Giovanni Bonello u l-President ta' Repubblika Dr. Robert Aquilina. Jitqassmu wkoll il-premijiet lil dawk it-30 student li rċevejna x-xogħlijiet tagħhom l-ewwel. U wara se jingħataw 2 trophies lil 2 skejjel, dik li l-aktar rebħet premijiet u dik li kellha l-akbar numru ta' parteċipanti. Is-serata tagħlaq bid-diskorsi tar-Rettur ta' Sana Luigi, Father Jimmy Bartolo, tal-President ta' Repubblika Dr. Robert Aquilina u tal-mistieden speċjali l-Imħallef Emeritu Giovanni Bonello. Għalhekk issa nistieden lill-membri tal-ġurija biex isejħu lill-finalisti. L-ewwel se jkun hemm il-Professur Kenneth Wayne li se jsejjaħ il-finalisti tal-ewwel kategorija, wara mbagħad il-Professur George Mallija li jsejjaħ lil dawk tat-tieni kategorija, u fl-aħħar jekk tilħaq tiġi Professur Vicky Cremona issejjaħ il-finalisti tal-livell post-sekondarju. Waslet għajjattila. Tajjeb, mela, issa nistieden jekk jogħġbok il-Professur Kenneth Wayne biex isejja wieħed se jgħidilhom kollha f'daqqa, imma mbagħad jitilgħu wieħed biex jew jaqraw il-komponiment tagħhom jew jiddiskrivu il-poster. Grazzi. Okay. Il-finalisti tal-ewwel kategorija huma John Grima, San Anton School, Imselliet, Yasmin Camilleri, St. Joseph School, Paula, Shanelli Pizzani, Our Lady Immaculate School, Hamrun, u Krista Mejlak, St. Joseph School, Paula.
Everyone has the right to freedom of opinion and expression. Okay, sorry. Sorry. Everyone has the right to freedom of opinion and expression. In this society that we live in today, I believe that it is a basic human right to be able to state your opinion in a respectful manner. Whether it is about an event or political views, it should be a big part of democratic society. If you remove the ability to express your opinion, then you are no longer living in a democratic society, but instead live in what will eventually evolve into a dictatorship. An example of this was the USSR, which evolved from a communist utopia of sorts into a dictatorship. In this dictatorship, those who expressed an opinion which could be seen as controversial in the political climate of the time were to be killed or arrested. Even today, there are still countries and political leaders who subdue entire populations with the power of propaganda and military power. In Malta in 2017, a Maltese journalist, Stephanie Caruana Galizia, was investigating corrupt politicians and was renowned for expressing opinions that were not popular, as she criticized popular politicians. For this, she was assassinated outside her own home. This is an example of the subduing of free speech. She was killed for expressing her opinion and beliefs. The idea of complete free speech gives way to another problem. What should and shouldn't people be allowed to say? If someone posts something homophobic or racist online, should this go unpunished? This brings up the issue of hate speech. If I went to school today and started making homophobic or racist comments, would I be able to argue that it is my right to be able to make these comments? I believe that we must draw a fine line between what opinions should be allowed to be expressed in society and which ones shouldn't be allowed to be expressed publicly. As long as this opinion is not hurting anybody, then should it be expressed? In my opinion, it is subjective what should and shouldn't be allowed. These days, it's very easy to accidentally say something offensive and get cancelled for it. But if we remove the people with these controversial opinions, there'll be a hole of sorts in our society, which we may fill with something just as bad. So in conclusion, my opinion on the subject of free speech is really just try to understand the point of views of other people and think before you say something. The key to agreement is civilized discussion. I'd also like to emphasize that this is just my personal opinion and it should be your right to disagree with me. Thank you. This poster describes how important education is. Education is the birthright for every child. In early stages, our parents have the responsibility to guide us towards education. It's a parent's job to show us how exciting and useful learning can be. Early child's education provides a strong base for a long life learning and learning abilities. Education is an essential investment to build the future we want. It is the stepping stone towards a bright and successful future. Kulħadd għandu dritt tal-libertà tal-opinjoni u espressjoni. Demokrazija hija tip ta' sistema ta' tmexxija. Skont ix-xjentist politiku Amerikan Larry Diamond, id-demokrazija hija magħmula minn 4 elementi prinċipali li huma sistema politika fejn il-poplu jkollu dritt jagħżel u jibdel min imexxih permezz ta' elezzjoni, parteċipazzjoni attiva ta' ċittadini fil-politika u fil-ħajja ċivika, protezzjonijiet ta' drittijiet umani ta' ċittadini u dritt li liġijiet japplikaw mod indaqs għal kulħadd. Għalija, wieħed mid-drittijiet l-aktar importanti li nsibu f'demokrazija huwa dritt li kulħadd liberu li jkollu opinjoni u anke jesprimiha. Hija ħaġa tassew sabiħa li wieħed jista' jħossu liberu li jkollu l-opinjoni tiegħu mibnija fuq dak li verament jaħsebu, mhux influwenzata minn min imexxi. Mhux hekk biss, imma f'pajjiż demokratiku wieħed għandu wkoll id-dritt li mhux biss ikollu opinjoni imma anke jesprimi dak li jħoss. Jiena nemmen li kulħadd hu kapaċi jaħseb u jibni opinjoni fuq suġġetti diversi, u għalhekk id-dritt tal-libertà tal-opinjoni u l-espressjoni ikun qed jagħtina dinjità bħala bnedmin ukoll, għax dan id-dritt juri li l-opinjoni ta' kulħadd hija importanti u għandha tiġi apprezzata. Għalija idejjaqni l-fatt li fis-sena 2021 għataw pajjiżi li ċittadini tagħhom ma jgawdux minn dan id-dritt minħabba li huma pajjiżi mmexxija minn dittaturi.
F'dawn il-pajjiżi, iċ-ċittadini huma dejjem ikkontrollati miċ-ċensura u jekk wieħed ma jaqbilx ma' xi ħaġa li tkun qed tiġri, ma jistax jitkellem għax jekk jagħmel dan jaffaċċja konsegwenzi koroħ. Għalkemm il-libertà tal-opinjoni u tal-espressjoni għandu jkun dritt ta' kulħadd, in-nies iridu dejjem jirrispettaw il-ħaddieħor b'dak li jgħidu, billi aħna liberi li naħsbu u ngħidu dak li nixtiequ. Iridu nżommu dejjem f'moħħna li b'dak li nkunu qegħdin ngħidu ma nkunux qed niksu drittijiet tal-oħrajn bħal dritt tal-privatezza. Għandna naqsmu l-opinjoni tagħna mingħajr ma nkunu qegħdin iweġġgħu lill-oħrajn. Is-sabiħ tad-dritt tal-opinjoni u tal-espressjoni u li jagħmel li kulħadd valutat fis-soċjetà, kif ukoll jagħtina dritt li nitkellmu jekk xi ħaġa tkun qed iddejjaqna. Bħala Maltin għandna nħossuna kburin ferm li ngawdu minn dan id-dritt. My poster is about the right to express one's thoughts and opinions. Freedom of speech is the right to state one's opinions and ideas without being stopped or punished. Such right is a vital pillar of a democratic society. Unfortunately, there are still countries where such freedom of speech is non-existent. People may be hesitant to speak freely, not only because of fear of government punishment, but also because of social pressures. It is important that children are also given such right to be heard in a similar way as adults are. They also have opinions that need to be expressed so as to share their points of view. The freedom of thought is the right for every person to determine freely, in its spirit, its conceptions, and in its intellectual and spontaneous representations. In my first image of the poster, the illustrated person is being bound and gagged by its own words that it wrote for the newspaper. This represents the fact that some journalists end up facing problems because certain people are not happy with what they write and will try to intimidate them or turn people against them. We must respect what the journalists write, and even if it is not to our liking, as responsible citizens, we must accept the people's right to express their opinion and their thoughts. In my second drawing, there is a lady with someone's hand over her mouth, preventing her from speech. This is a representation of what happens in the community when someone wishes to say things, but others do not like what the individual is saying, and they may prevent the person from doing so physically or with hurtful words. I truly believe that for a nation to be more tolerant and actively responsible, one must then start cultivating such values in the younger generation. Personally, at home as well as at school, I have always been encouraged not only to listen and to respect other people's views, but to also be empowered to voice my own thoughts and values in a respectful way. I take this opportunity to thank you for all your attention, and I wish you and all your families a good evening. Bas okej, bżejt. Jina qasir daqs it-tfal. Mela, dawn huma il-finalisti tat-tieni kategorija. Zoe Kawki, Bishop's Conservatory, Rabat, Għawdex. Sarah Schembri, ukoll Bishop's Conservatory, Rabat, Għawdex. Gabriel Pulicino, St. Augustine School, Pietà. U Arjan Cherry, Bishop's Conservatory, Rabat, Għawdex. Thank you. Everyone has the right to freedom of opinion and expression. From Marcus Atilius Regulus to Danish cartoonists, from the Italian pioneers in Renaissance to the Croatian progressives of the century, from Malta's political parabanks to a strong active media, this is not new to us, but it is a common ideal and intrinsic to our societies. However,
Article 19 of the Universal Declaration of Human Rights has been and continues to be violated all over the world, including the country which we consider as protected by a strong constitution and numerous conventions and declarations. Everyone loves stating that anyone is allowed to speak their mind without fearing consequences, whether it relates to religion, race, politics, gender, nationality, or sexuality, amongst other factors that society divides us up against. However, in order to understand this article, we need to understand that this freedom has been violated for centuries. Giordano Bruno, amongst others, was killed for going against the teachings of the Church and publishing documents that we now consider as basic science. The story of Jeanne d'Arc and those who went against the Jacobin dictatorship continues to prove that such a declaration, and specifically this article, was needed to be ratified. However, is it really a reality? One does not need to go far, but rather see 2020 as an example. The reactions of the peaceful protests in the United States of America show that expressing your support to a more equal democracy was met with violence. Another example, which might be more pertinent to this essay, is Jan Kuziak, who was a Czech investigative journalist for a Slovakian news website. As he worked on the Panama Papers and the Paradise Papers, he was shot dead together with his fiancée in their apartment. Kuziak was not the only journalist murdered in 2018, as there are 8 similar stories that occurred that year. One does not need to look beyond our shores to realize that this article is being violated. If we look at 2017, where a Maltese journalist was killed for speaking up to preserve democracy, we realize that even in Malta, this article is being infringed severely. The greed for power and money has trumped over our freedom as democratic citizens and over innocent lives. A utopic world would have been far easier to live in. However, as Camus said, utopia is that which is in contradiction with reality. It is our job and our duty to make sure that we continue our fight in preserving our freedom. Thank you. Grazzi ħafna. L-ewwel nies nixtieq nirringrazzja għal dawk kollha involuti sabiex titnieda din il-kompetizzjoni. Kif tistgħu taraw, il-pittura nnifisha mhijiex perfetta, il għaliex hemm xi linji illi forsi żgarraw jew xi kuluri li forsi ma tantx jagħmlu daqshekk sens meta amalgamati flimkien. U fuq dan hemm min jgħid illi jien għamilt hekk kombinazzjoni. U veru, għal-bidu jiena stess għamilt hekk kombinazzjoni sabiex insebbaħ il-pittura. Iżda mhux hekk. Wara il-jiem li jiena għamilt nevalwa il-pittura u li jien li għamilt naħseb fija, irnexxieli nbiddel din il-kombinazzjoni f'intenzjoni u f'riflessjoni tassew sempliċi ġala darba tifhimha. Kull kulur fil-pittura u xi ftit jew wisq differenti minn ta' ma' ġenbu. Iżda kollha għandhom l-istess irwol, dak li waslu l-istess messaġġ. U għalhekk nistgħu ngħidu li l-kuluri użati huma rappreżentazzjoni tajba ħafna ta' kull individwu. Il-kitba li hemm qed turi li dak l-individwu għandu dritt għall-libertà tal-kelma u l-espressjoni. U hija miktuba miċ-ċar għall-iskur, il għaliex fil-bidu kull individwu jitwieled ftit li xejn jaf jesprimi ruħu u biż-żmien jitgħallem jagħmel dan. Imbagħad hemm dawk l-erba' biċċiet fil-pittura fejn minkejja li għandhom kuluri varji m'għandhom ebda kelma mniżla fuqhom. Dan għaliex dawk il-biċċiet qed jirrappreżentaw dawk l-individwi li minkejja illi għandhom jew minkejja ħanejdu hekk illi qegħdin jieħdu nnifs li qegħdin jagħtu kontribut lejn is-soċjetà, però m'għandhomx dan id-dritt. Jiena iffukajt speċjalment fuq il-ħalq għaliex għalkemm illum dan kollu qed jinbidel, il-maġġoranza ta' drabi l-espressjoni ta' dak li jkun tista' aktar bil-fom. Dan huwa dritt li jiena nemmen ħafna fih, għaliex bekk biss nistgħu nimxu l qudiem billi nsemmew leħinna u ma nibqgħux imwaħliet man-norma u ma' żminijiet passati. Jekk ma ħadtu xejn minn dejn li għadni kif qed illejla nixtieqkom tieħdu ħaġa waħda biss. Tiftakru fija mqor illejla qabel ma torqdu. Permezz ta' din il-pittura jiena nispera li dawk l-individwi li sfortunatament m'għandhomx dan id-dritt
jingħataw widen sabiex b'hekk huma wkoll ikunu jistgħu jgawdu mill-istess privileġġi li ngawdu minnhom aħna. Grazzi ħafna. Kulħadd għandu dritt għal mistrieħ u għażmien ħieles. Dan huwa wieħed mid-drittijiet fundamentali tal-bniedem u jmur id fit mad-dritt tax-xogħol. Kull bniedem għandu jkollu xogħol li jipprovdilu dħul adekwat biex ikollu livell ta' għejxin dinjituż. Iżda l-ħaddiem m'għandux jiġi sfruttat, għalhekk għandu jkun hemm limitu għas-sigħat tax-xogħol. Kull ħaddiem għandu dritt għal vaganzi f'perjodi speċifiċi tas-sena u għandu dritt għal ħlas waqt dan il-perjodu ta' mistrieħ. Id-dritt għal mistrieħ u żmien ħieles jaf il-bidu tiegħu fl-1856 fl-Awstralja il-bennejja li kienu qed jaħdmu fl-Università ta' Melbourne waqfu minn xogħolhom sakemm is-sigħat tax-xogħol ġew imnaqsa. Il-garanzija ta' 8 sigħat xogħol f'ġurnata hija eżempju bikri ta' protezzjoni legali kontra xogħol eċċessiv li llum huwa rikonoxxut bħala dritt għal mistrieħ u żmien ħieles. L-Awstralja kienet wieħed mill-ewwel pajjiżi li bdiet tgawdi dan id-dritt. Fis-seklu 20 ħafna pajjiżi bdew jgħaddu din il-liġi li tillimita n-numru ta' sigħat li wieħed jista' jaħdem. Dan id-dritt huwa rikonoxxut fl-artiklu 24 tad-Dikjarazzjoni Universali tad Drittijiet Umani. Madankollu preżentament fl-Istati Uniti tal-Amerika ħaddiema li jaħdmu fl-għelieqi fi Florida qed jaħdmu bejn 12 u 16-il siegħa kuljum u jibqgħu għaddejjin bil-ħidma anke fi tmiem il-ġimgħa. Huma qed jiġu mċaħdma minn drittijiet oħra fundamentali fosthom id-dritt li jingħaqdu f'union. Mhux biss l-adulti, iżda anke l-minuri għandhom dritt tal-mistrieħ. Dan huwa dritt għall-logħob u huwa rikonoxxut fl-artiklu 31 tal-Konvenzjoni tad Drittijiet tat-Tfal. Dan id-dritt għandu valur daqs kull dritt ieħor. Kull tifel u tifla għandu dritt għal mistrieħ u ħin liberu biex jilgħab u jirrikrea ruħu. It-tfal għandhom jiġu imħeġġa jipparteċipaw f'attivitajiet li huma adattati għall-età tagħhom. Għandhom dritt jipparteċipaw f'attivitajiet sportivi, kulturali u artistiċi. L-għalliema u l-awtoritajiet għandhom jirrispettaw u jippromovu dan id-dritt u jinkoraġġixxu l-proviżjoni ta' opportunitajiet adattati u indaqs mingħajr distinzjoni. U hawn wieħed għandu jieqaf u jirrifletti. L-għalliema kemm qed jagħtu prijorità lill-logħob lill-istudenti tagħhom. Id-dritt għal mistrieħ u ħin ħieles bħal ħafna drittijiet ekonomiċi, soċjali u kulturali ġieli jiġi kkunsidrat bħala inqas importanti u fundamentali minn drittijiet ċivili u politiċi. Dawn il-kritiċi isostnu li d-dritt għal mistrieħ mhuwiex neċessarju għad-dinjità umana u huwa inqas fundamentali mid-drittijiet ċivili u politiċi. Jisħqu li dawn id-drittijiet għandhom prezz għoli, mhumiex prattiċi u mhux kull grupp jimmerita dan id-dritt. Madankollu dawk li jaħdmu favur id-drittijiet umani iħadnu l-prinċipju sod li kull bniedem għandu dritt għal mistrieħ u żmien ħieles u li dan id-dritt uman huwa fundamentali. Huma jsostnu li dan id-dritt huwa essenzjali għal saħħet il-bniedem u li l-mistrieħ mhux talli mhuwiex ħela ta' ħin, imma għal kontrarju huwa neċessarju għal ħajja dinjituża. Democracy provides an environment that respects human rights and fundamental freedoms,
and in which the freely expressed will of people is exercised. Women and men have equal rights, and all people, irrespective of race, religion, or social class, are free from discrimination. These values are embodied in the Universal Declaration of Human Rights. In my painting, I portray different colored fists as emerging from earth, representing people from different countries, social strata, religions, sexual or political orientations. The orange and yellow rays of sunlight are seen as bursting from behind the fists, representing the hope of a better tomorrow, a brighter future on the horizon for those who practice their democratic rights. Thus the words action, vote, choice, opportunity, power, and change. My media of choice was acrylic paint in a vibrant range of colors. Since this painting was intended as a poster, the colors used needed to be eye-catching. Moreover, they also convey the feeling of strong will, assertiveness, and passion, which to me are essential characteristics of those who actively participate in democracy. Thank you. Everyone has the right to freedom of opinion and expression. The pen is mightier than the sword. This is a commonly heard and respected saying. Yet we forget that although within our pen and word lies way more power and reason than within any sword or gun, there can come times when those at the top threaten us with swords. When a government does something undemocratic, there are two sorts of citizens: the ones who blindly support the government and those who criticize it and therefore strive for a better society. When the former is viewed as patriotism and the latter as an act of treason, democracy's tomb lays not too far ahead. Criticism is the groundwork for a just society. When you shame or attack those who speak out and criticize the government, you're denying them democracy. Democracy for some is democracy for none. In Malta, we see people who voice their opinion receiving senseless libel suits, harassment, personal insults, all the way up to being assassinated. You start to wonder whatever did happen to the days of respectful dialogue when politicians were not blindly followed by masses as if they were a football team. The situation now is not truly freedom of speech. It's democracy tainted with a bit of authoritarianism. Then there's also the widespread misbelief that to criticize our country means to hate our country. It couldn't be further from the truth. Patriotism is to love your country and want the best for it. For that, you need justice. For justice, you need freedom of information. The truth demands to be known by all citizens, and so does everyone's interpretation of the truth, that which we call an opinion. We ought, as a nation, to encourage individualistic thinking, to encourage the perpetual questioning of those within the political system, and to strive for better governance. It's our right, after all. We deserve political transparency and the ability to form our opinions based on it. It's sad, as well, the amount of people that feel afraid to voice their opinions in fear of backlash from others. Many times, there's a lack of mutual respect between people of differing opinions. This may not at first seem like a breach of freedom of speech, but it is. Freedom of speech also means that one ought to respect other people's opinions, as long as they're informed by goodwill, even while voicing disagreement with them. Only through the sort of liberation that comes with being able to access information freely can we improve society. If not, we remain in an unchanged limbo, never improving. May we never forget the value of knowledge, how important it is to be able to inform ourselves before we come to a conclusion. Let us not forget that our right to be informed goes with everyone else's right to express themselves. In a well-structured society, this right is respected and cherished. It's not abused nor limited. It's recognized as the base for political discourse. What would politics be without disagreement? Undemocratic, surely. Freedom of expression means we live in a country that constantly improves. Thank you. L-edukazzjoni. L-edukazzjoni hija ħaġa li parti kbira minn ħajja kulħadd. Tkunx edukazzjoni formali jew edukazzjoni informali. Dawn iż-żewġ tipi ta' edukazzjoni jiffurmawna fil-persuna nikbru fiha u jiddetermina t-tip ta' ħajja li ser ngħixu. Edukazzjoni ħafna minnha naħsbu li tibda minn meta nibdew l-edukazzjoni formali ta' 3 snin, iżda dawn in-nies ikunu sejrin żbaljati, għaliex l-edukazzjoni tibda minn meta tarbija titwieled. Din tibda tisma' leħna madwarha u bekk tibda titgħallem il-lingwa tal-pajjiż li twildet fih. B'osservazzjonijiet oħra li tagħmel billi tuża s-sensi l-oħra ta' ġisimha, din titgħallem iżjed kif għandha taġixxi u ġġib ruħha. L-edukazzjoni ssir mhux biss fil-klassi u d-dar ukoll, iżda wkoll f'postijiet fejn wieħed jista' jitgħallem xi tip ta' sport, sena jew kwalunkwe passatemp ieħor. Li persuna jkollha dritt tal-edukazzjoni huwa fundamentali. L-edukazzjoni
wieħed jivi mill-iskola li tiġi edukazzjoni formali, tgħin il-persuna ssib il-passjoni tagħha jekk din hija xi ħaġa li għandha x'taqsam mas-settur bħat-tnejn. Is-suġġetti li wieħed jitgħallem bħal lingwi, matematika u xjenza kollha għandhom il-benefiċċji tagħhom fuq il-moħħ meta jiġu studjati b'mod bilanċjati. Iżda l-edukazzjoni ma teżistix biss f'dawn il-forum ta' suġġetti, iżda jeżisti wkoll skejjel ta' snajja li jħarġu lill-istudenti tagħhom suġġetti oħrajn iżda b'mod prattiku minflok mod teoretiku. Meta wieħed jilħaq livell ta' edukazzjoni u jkollu professjoni fejn dan jista' jagħmel riċerka, dan ifisser li dak li jkun jista' jiskopri u joħloq affarijiet li jkunu jistgħu jgħinu lis-soċjetà bħal isib kura l-mard varju, joħloq affarijiet li jgħinu n-nies fil-bżonn, etc. Meta persuna ma jkollix ġitt tal-edukazzjoni bħal nies li jgħixu f'pajjiżi foqra, dawn jitilfu ċ-ċans li jaħarbu mid-dinja ta' faqar li twildu fiha u jġibu ċertifikati meħtieġa għal xogħol li jkunu jridu. Bil-paga tax-xogħol li jkollhom jitilgħu is-selun tas-soċjetà u jaħalbu mill-faqar minn flimkien ma' familthom. Jekk l-edukazzjoni ma tkunx dritt, dawn in-nies ma jkunux jistgħu jemanċipaw u bekk jibqgħu fil-faqar. Li l-edukazzjoni tkun b'xejn huwa wkoll importanti għaliex bekk il-ġenituri jkunu jistgħu jibgħatu l-itfal tagħhom kollha l-iskola u ma jkunx hawn il-mentalità li l-iskola hija ta' min ikollu l-flus, iżda tinżera l-idea li l-iskola hija fundamentali. Jekk kulħadd fid-dinja jkollu aċċess għall-edukazzjoni, dan jgħin ukoll biex kulħadd ikun ugwali. Hekk kif jekk kull persuna tkun tista' titgħallem, din tipprovdi l kulħadd bl-istess opportunitajiet. Minn barra li l-iskola tgħalmek suġġetti li ħafna studenti ma jarawx l-użu tagħhom, suġġetti bħal letteratura jgħinu dak li jkun billi jitgħallem u jiftaħ moħħu permezz tal-kotba li jintgħażlu. Dawn il-kotba ġeneralment jitrattaw suġġetti bħal gwerer, razziżmu, sessiżmu u affarijiet oħra ta' din natura. U bekk l-iskejjel ma jgħalmux kontenutu ta' suġġetti li xi darba l-istudenti mhuwiex ser juża daqshekk, iżda affarijiet fuq il-ħajja veru ta' ċertu nies li huma inqas ixxurtjati minn dak li jkun. Billi wieħed ikollu aċċess għall-edukazzjoni, din tipprovdilu stabilità f'ħajtu, hekk kif matul is-snin tal-edukazzjoni tiegħu ittieħ ċertu struttura f'ħajtu billi jitgħallem iqassam ix-xogħol tad-dar u kif jista' jlaħħaq max-xogħol tad-dar u attivitajiet oħra li jkollu għaddejjin f'ħajtu u wara meta jsib xogħol li jixxaqlu tipprovdilu sigurtà finanzjarja. Li tiżra taħsad, allura dak ix-xogħol li wieħed ikun għamel għall-edukazzjoni tiegħu fl-aħħar ikun jista' jsib xogħol xieraq. Għaldaqstant l-edukazzjoni hija pilastru importanti fid-dinja tagħna u permezz tagħha wieħed jista' jilħaq ix-xewqat tiegħu jkunu xi jkunu u kbar kemm huma kbar u jagħmel żball dak li jissepara l-ħajja tiegħu minn mal-edukazzjoni għax wieħed għandu jibqa' jitgħallem l-affarijiet ġodda l dejjem. Naħseb tajjeb li nagħtu ċabċipa lill-istudenti kollha li huma finalisti. Kif stajtu taraw il-varjetà tal-ħsieb, il-viżjoni tagħhom timlina bil-kuraġġ u nittamaw li dan li rajna din is-sena nibqgħu narawhom anke fis-snin li ġejjin. Issa nixtieq nitlob lill-imħallef emeritu Giovanni Bonello u l-Dr. Roberta Aquilina biex jitelgħu hemm fuq ħalli nkunu nistgħu nħabbru il-rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni. U nitlob anka lill-professur Vikien Cremona propja biex titla' u tħabbarhom u meta tajtilhom ovvjament l-istudenti ħajjitilgħu wieħed jew waħda ħalli jieħdu il-kodba u ċ-ċertifikat. Grazzi. Mela l-ewwel san ngħid il-premji tal-ewwel kategorija sezzjoni komponimenti. It-tieni Xanili Pisani. U l-ewwel John Grima. Is-sezzjoni tpinġija, it-tieni Krista Mejla.
u l-ewwel Yasmin Camilleri. It-tieni kategorija, sezzjoni komponimenti. It-tieni Zoe Kawki. U l-ewwel Gabriel Pulicino. Is-sezzjoni tpinġija, it-tieni Arjan Sherry. U l-ewwel Sara Xkembri. It-tielet kategorija, sezzjoni komponimenti. It-tieni Nicole Zamit. U l-ewwel Daniel Rios Asensi. Issa ħansejjaħ lill-istudenti l-istudenti li batu x-xogħlijiet tagħhom l-ewwel. Sfortunatament kien hemm ħafna minn dawn it-30 li ma setgħux jiġu min kien imsiefer minn ma kellux il-vaccine certificate, insomma kien hemm raġunijiet min kellu xi tiġijiet. Jiġifieri sfortunatament minn dawn it-30 jekk minn is-sejra żball irrispondew 16. Imma l-oħrajn ovvjament il-kodba ma ħanatuhomlhom xorta. Mela ħanibda ngħidilhom wieħed wieħed u nitlobkom titelgħu hawnhekk ukoll għaċ-ċertifikat u l-kodba. Dema Al-Nahal. Thank you. Antea Attart. Nathaniel Attart. Ana Bayada. Daniel Bayada.
Gaia Martina Balzia. James Borch. Emily Calleja. Elisa Camilleri. Cristabel Caruana. Martina Ebeyer. David Agat. Jaden Lee Mikalle. Mia Sultana. Elsie Vella. Kyla Marie Sherry. Issa se jingħataw żewġ trophies liż-żewġ skejjer. L-ewwel waħda hija l-Iskola Bishops Conservatory tar-Rabat Għawdex u nsejjaħ lis-Sinjura Christine Sherry li hija l-kap tal-iskola biex titla' għat-trofi li ntreba propju mill-iskola tagħha bħala l-aktar skola li rebħet premijiet f'din il-kompetizzjoni. Proset. Waqt li mbagħad l-iskola bl-akbar numru ta' parteċipanti kienet il-kulleġġ ta' San Luigi u għalhekk nixtieq insejjaħ lill-rettur tal-kulleġġ Fader Jimmy Bartolo biex jitla' għat-trofju tiegħu wkoll. Sa waqt li l-imħallef Giovanni Bonello u Dr. Robert Aquilina jerġgħu jiġu f'posthom, naslu għall-aħħar parti tal-programm tal-lejla. Jiġifieri l-indirizzi ta' it-tliet persuni l-iktar importanti li għandna għal din is-serata. L-ewwel li se jkellimna huwa Fader Jimmy Bartolo, rettur ta' dan il-kolleġġ, li għal darb'oħra nixtieq nirringrazzjah f'isem Repubblika talli tagħna din l-opportunità biex nagħmlu din is-serata f'ambjent sabiħ ħafna. Wara nisimgħu lil Dr. Robert Aquilina li huwa l-President tal-organizzazzjoni tagħna Repubblika u jala is-serata il-mistieden speċjali l-imħallef emeritu Giovanni Bonello. Fader Jimmy. Thank you.
Ħallef Bonello, Dr. Aquilina, mistiedna distinti, eżis studenti, edukaturi u ġenituri. Grazzi ħafna li ġejtu l-lejlu u nur kbir għalija li nilqakom hawnhekk f'dan il-kulleġġ. Ħadd gost ħafna nisma' dawn il-komponimenti tagħkom u għamilt kuraġġ u nisma' wkoll id-deskrizzjonijiet li intom tajtu lil xogħlijiet tal-arti tagħkom. Il-lejla nixtieq li impoġġi lilkom, speċjalment lilkom studenti, 3 sfidi biex intom tkomplu tirriflettu fuqhom, inkomplu kollha nirriflettu fuqhom biex verament jgħinuna nkunu ċittadini attivi u responsabbli. Din il-kampanja li qed tħejji Repubblika u nirringrazzjahom ħafna li ħadu din l-inizjattiva illi jagħmlu dan il-kompetizzjoni mas-setturi kollha tal-iskejjel f'pajjiżna. It-3 sfidi inħoss li jippreżentaw jew għandhom bżonn ta' ħafna enerġija u ħafna drabi inti tħossok qed taqdef kontra l-kurrent. Ħafna drabi inħoss jien. L-ewwel waħda hija illi l-isfida allura biex inkunu ċittadini attivi u responsabbli, l-isfida li naċċettaw profondament u nirrispettaw lil minu differenti minna. Qed ngħid minu differenti minna f'dak li għandu x'jaqsam pereżempju il-kulur politiku tiegħi. Malta inħoss li aħna daqsxejn morda, mhux daqsxejn. Kull minu blu jara l-kull minu aħmar kollu ħażin u kull minu aħmar jara l-kull minu blu kollu ħażin. Inħoss li pajjiżna huwa polarizzat ħafna u vera diffiċli li verament aħna nissuperaw din il-polarizzazzjoni biex nirrispettaw il-xulxin, naħdmu flimkien u nħobbu li xulxin verament bħala ħwa. Jien inħoss li jekk aħna rridu nkunu vera ċittadini attivi u responsabbli, dini waħda mill-isfidi li naċċettaw il-minu differenti minna fil-kulur, fil-reliġjon jew nuqqas ta' twemmin, kulur politiku tagħna u opinjonijiet oħra. Intom tkellimtu ħafna fuq din l-espressjoni libera illi hija dritt fundamentali tagħna. Allura din hija l-ewwel sfida illi aħna verament u profondament nirrispettaw lil persuni għax huma persuni, huma minn huma, għandhom x'għandhom status jew le, imma x'huma bnedmin jitolbu dan ir-rispett. Allura id-differenza Malta aħna għandna ħafna persuni ta' nazzjonalitajiet differenti li huma parti mill-komunità tagħna. Imma nħoss li għandna ħafna razziżmu speċjalment fejn jidħol ir-rifuġjati li ġejjin mill-Afrika. Jiena kontinwament nisma' kummenti li weġġawna ħafna. Eżiż żgħażagħ jekk tridu tkunu ċittadini attivi u responsabbli, din hija l-ewwel sfida. It-tieni sfida li nara hija ukoll isek qed taħdem kontra l-kurrent, tagħmel kemm tagħmel u tpoġġi enerġija, hija il-ħarsien ta' dar tagħna komuni. Ħarsu ftit lejn il-bidla fil-klima, araw ftit xexna dan is-sajf anke f'pajjiżna. Ħarsu lejn ħossu t-tinġis tal-arja li għandna f'pajjiżna u bini tiela bla doċċ u bla gost. Inħobb dejjem noqgħod jiena meta nsifer dejjem ħdejn it-tieqa għax noħu gost nara l-Alpi, noħu gost nara l-baħar, noħu gost nara l-bini sabiħ u b'gost ta' l-postijiet fejn ikolli bżonn insifer. Reċentement hekk kien filgħodu kmieni u l-ajruplan ġej minn Għawdex għal Malta jinżel u mbagħad niġu għall-ajruport u tiskanta ġifieri l-ewwel tara l-Għawdex illi hu mhux mibni ħafna, isbaħ fl-opinjoni tiegħi ma qed jinbena brata allarmanti, imbagħad tara f'daqqa waħda nofs Malta min-naħa ta' ħadd-Ingli sa qisu nofs Malta huwa kemm xejn vojt u l-kumplament ġebel bini nuqqas ta' siġar.
Sfida kbira jekk irridu nkunu verament ċittadini responsabbli u attivi huwa li nkomplu naħdmu flimkien mingħajr ma naqtaw qalbna għax din taqtalek qalbek kultant. Taħdem kemm taħdem u fl-iskejjel tagħna qed nagħmlu ħafna programmi tagħna ġifieri ta' kulħadd fis-setturi kollha biex verament dan il-valur ikun tajjeb. Intom il-futur diġà qed inħossu dawn l-effetti u jekk maħniex se nagħmlu xi ħaġa malajr se intom se tbagħtu ħafna iktar u l-ġenerazzjoni ta' warajkom iktar. Ejja ma nkunux negattivi, jiena nemmen illi intom tistgħu ġibu ċertu bidliet. It-tielet sfida huwa il-parteċipazzjoni tagħna fil-politika. Il-Papa Franġisku u jikkwota Papa ta' qablu Papa Pawlu VI jgħid illi il-politika hija waħda mill-iktar forum tista' tkun waħda mill-iktar forum għoljin tal-karità. Jiena meta nisma' xi żgħażagħ mis-sixth form tagħna manka mis-skola sekondarja jew nies oħra li naf jitkellmu fuq il-politiċi u jiftħu daqsxejn il-gazzetti u jisimgħu l-aħbarijiet. Sfortunatament ngħid jiena nassoċjaw lil min qiegħed fil-politika bħala xi persuna korrotta jew inkella xi ħadd li għandu l-interess li jaħdem għalih innifsu flok għal ġid komuni. Il-Papa qed jgħid il-politika, l-parteċipazzjoni fil-politika, ċittadinanza attiva u responsabbli tista' tkun waħda mill-ogħla forum ta' karità. Nixtieq inħeġġiġkom biex intom tidħlu fil-politika. Malta għandna bżonn ta' politiċi illi huma onesti, ma jibżgħux jitkellmu favur il-verità u l-ġustizzja, u aħna li nkollu nisimgħu saltna ta' dritti l niżla, osservanza ta' regoli, istituzzjonijiet. Jekk intom tridu tagħmlu l-bidla, inutli noqdu nħarsu nikkritikaw, idħlu fil-politika, idħlu fil-kunsilli lokali, idħlu fil-partiti biex tibdlu ċerta attitudnijiet li huma ta' politika illi tippromovi korruzzjoni minflok li nistedinkom li tidħlu fil-politika ħalli intom tippromovu dan il-ġid komuni. U sinjal ta' demokrazija marida li ġurnalista tinqatel għax qed tagħmel xogħla, issir inkjesta pubblika u donnu qisu kulħadd indifferenti. Jalla aħna inkunu persuni ċittadini attivi u responsabbli billi ma nkunux indifferenti. L-ar ħaġa li hemm huwa li tkun indifferenti, li tara dan kollox qed jiġri tal-li semmejt daw tliet sfidi ġifieri illi taċċetta lil minu differenti minnek, illi taħdem għal dar komuni u li inti kollok sem attiv u responsabbli fil-politika biex iġġib inti taħdem għal ġid komuni. Ma nistgħux nibqgħu indifferenti. Eżiż żgħażagħ, grazzi tal-parteċipazzjoni tagħkom f'din il-kompetizzjoni. Din hi xi inizjattiva tidher żgħira, però għandha effetti pożittivi u qawwijin ħafna. Jalla dak li ktibtu tkomplu tirriflettu fuqu biex intom tagħtu dan il-kontribut bħala ċittadini attivi u responsabbli u l-pajjiżna u d-dinja tagħna ikunu aħjar. Jiena nemmen li hekk se jkun permezz tagħkom. Grazzi ħafna. Ħallef Bonello, rettur, kapijiet ta' skejjel, studenti, ġenituri. Ningrazzjakom għal parteċipazzjoni tagħkom f'din is-serata li ispirata mill-valur tad-demokrazija. Naturalment, meta nitkellmu dwar demokrazija, jiġuna frasna kliem bħal politika, elezzjoni, partiti, parlament u ħafna kliem simili. Dawn l-inkliem huma fil-fatt intimament marbuta mal-kunċett tad-demokrazija. Però id-demokrazija nafu li hija ferm iktar minn hekk. M'hemmx forma waħda ta' demokrazija, però pajjiżi li tista' tassew issejħilhom demokraziji jkollhom ċertu karatteristiċi. Qabel xejn, u l-aktar karatteristika ovvja f'demokrazija
hija li tkun teżisti sistema politika li permezz tagħha min jigverna jingħażel kultant żmien permezz ta' elezzjonijiet ħilsa u ġusti. It-tieni, f'demokrazija ċittadini ma jintolbux jivvutaw darba kull numru ta' snin imbagħad jiddeċidi kollox għalihom min ikun rebaħ l-elezzjoni. Al kontrarju, f'demokrazija iċ-ċittadini jipparteċipaw fil-ħajja ċivika u politika tal-pajjiż anka bejn elezzjoni u oħra. It-tielet, pajjiż tassew demokratiku huwa wieħed li jirrispetta id-drittijiet tal-bniedem kemm taċ-ċittadini tiegħu kif ukoll ta' dawk li avolja ma jkunux ċittadini jkunu jinsabu fit-territorju tiegħu. Ir-raba', f'demokrazija l-liġijiet u r-regoli jiġu applikati fil-konfront ta' kulħadd bl-istess mod, rispettivament minn jekk intix sinjur jew fqir, minn jekk intix bniedem li taf li jrus il-kbar jew intix bniedem li ma jafek ħadd. Dawn il-karatteristiċi li għandi kif semmejt, f'demokrazija jkun hemm liġijiet li jgarantuhom. Però tajjeb li nifhmu li l-aqwa garanzija għad-demokrazija mhumiex il-liġijiet għalkemm huma importanti ħafna, iżda l-attitudni u l-kultura tagħna. Il-fatt li jintkom l-istudenti ħadtu l-interess li tipparteċipaw fil-kompetizzjoni li għamilna fl-iskejl tagħkom fisser li jimpurtakom minn dan is-suġġett. Pajjiżna bħal kull soċjetà oħra għandu bżonn nies bħalkom li tinteressaw ruħkom f'dak li jkun qed jiġri madwarkom. Pajjiżna għandu bżonn persuni ta' integrità li għalihom is-sewwa u l-ħażin mhumiex xorta waħda. Għandu bżonn persuni li ma jinteressomx biss minnhom innifisom, iżda jinteressom u lesti jimpenjaw ruħhom favur il-ġid komuni. Ser tisimgħu u forsi diġà qed tisimgħu lil min fis-soċjetà jgħidilkom li l-ħażin u xi ħaġa li dejjem eżista u li dejjem ser jibqa' jeżisti. Ser tisimgħu lil min jgħidilkom li bil-qerq biss tista' timxi il quddiem fil-ħajja. Tħallux lil min jgħidaw l-affarijiet jimpressjonakom. L-istedina tiegħi lilkom iż-żgħażagħ li jkollkom il-kuraġġ li toħolmu. Toħolmu li bl-impenn tagħkom is-soċjetà li fejha ngħixu tkun aħjar. Tħallux li min joqtlilkom il-ħolm tagħkom, għax il-ħolm taż-żgħażagħ u l-unika triq vijabbli għal kwalunkwe soċjetà. Jekk ħadd talima li nos meta kont tamparkom nattendi l-iskola, insertajt propju f'daw il-klassijiet ta' wara. Din kienet li f'dak li nagħmlu u ngħidu inkunu gwidati minn fattur wieħed aktar minn kwalunkwe fattur ieħor, id-dinjità tal-persuna umana. Qabel ma aħna Maltin jew barranin, qabel ma aħna ta' reliġjon jew ta' oħra, qabel ma aħna ta' partit politiku jew ta' ieħor jew ta' bla partit, aħna bnedmin. B'dinjità umana nifhem fost l-oħrajn li nkunu konxi tal-potenzjal u ta' responsabilità li ġol kull wieħed minna għas-sempliċi fatt li hu bniedem. Tfisser allura li fejn naraw il-ħażin għandna nitkellmu. Kif għal bniedem dak li għal dak li kien jemmen fih kien lest u fil-fatt tilef ħajtu, Martin Luther King, l-akbar traġedja mhux il-ħażin storbjuż tal-kattivi, iżda skiet it-arrax tal-persuni onesti. Allura hu importanti li ma ħallux lil min iraqdilna il-kuxjenza. Hawn min jaħseb li l-affarijiet il-kbar u tajbin fis-soċjetà jagħmluhom l-eroj għax dawk ma jibżawx. Mhux vera, kulħadd jibża. Id-differenza bejn min iġib ruħu b'mod erojku u l-kumplament li l-eroj iħoss il-biża' iżda jagħti każ aktar il-kuxjenza tiegħu milli jagħti każ il-biża'. Filwaqt li l-kumplament iserħu l-kuxjenza billi jwaħħlu fil-biża'. Id-dinjità umana allura tfisser li nkunu nafu u nagħtu każ ta' dak li jkun qed jiġri madwarna. ċittadin mhux infurmat ma jista' qatt jeżerċita id-drittijiet demokratiċi tiegħu b'mod tajjeb. ċittadini mhux infurmati ifisser li jkun hemm min fis-soċjetà jitħalla waħdu. U ġala darba kull wieħed minna għandu dritt tal-informazzjoni, għandna l-obbligu li nipproteġu u nsostnu lil min dik l-informazzjoni iwassalilna. Irridu nifhmu u napprezzaw ir-rwol importantissimu li jaqdu il-ġurnalisti.
Illum ġurnata m'għandniex kelmu biss dwar ċittadinanza ta' pajjiż jew ieħor, iżda qed nitkellmu dwar ċittadinanza globali. Dan ifisser li bħala ċittadini tad-dinja aħna lkoll responsabbli għal xulxin. Tfisser id-dinjità umana wkoll li nkunu formati bid-drittijiet tagħna, speċjalment id-drittijiet bażiċi tagħna, dak li huma tagħna għas-sempliċi fatt li aħna bnedmin. U drittijiet tagħna mhumiex biex nagħmlu li rridu bihom. Għandna obbligu li drittijiet tagħna ma nċeduhom qatt. Għax hekk inċeduhom inkunu qed narmu id-dinjità tagħna. Tfisser id-dinjità umana li nkunu formati kif dawk li jmexxuna fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż għandhom iġibu ruhom. Bekk inkunu kapaċi nżommuhom accountable għal dak li jagħmlu u għal dak li ma jagħmlux. Tfisser li nkunu formati x'inhuma l-obbligi tagħna. L-obbligu qabel xejn li nkunu ċittadini li rispettaw il-liġijiet tal-pajjiż, li nipparteċipaw fil-ħajja soċjali u politika tal-pajjiż, li nkunu persuni tolleranti għal fehmiet ta' ħaddieħor. U bħalma għandna responsabilitajiet individwali, għandna wkoll responsabilitajiet kollettivi. Pereżempju, għandna responsabilità li min ġej warajna inħallulu ambjent rurali u urban diċenti u san. Għandna responsabilità li ngħixu l-valur ta' solidarjetà kemm individwalment kif ukoll bħala soċjetà. Tfisser li nifhmu u nżommu f'moħħna li kull bniedem jitwieled b'dinjità daqs ta' kull bniedem ieħor. U allura fil-waqt li għandna nemmnu fil-ħiliet individwali tagħna u jkollna l-ambizzjonijiet leġittimi tagħna, jeħtieġ li nkunu ġusti. La tikbru ftit aktar, iż-żgħażagħ, ser ikellmukom politiċi ta' kull kulur u naħa biex iwedukom il-pjaċiri. Taċċettawhomx. Min iwedek il-pjaċiri jkun qed jgħidlek li int ma ħaqqekx dak li jrid itik. Ifisser li jkun qed jieħu minn ta' ħaddieħor biex jagħtih lilek. Biex hu li jkun qed jawweġ ir-regoli jibqa' fil-pożizzjoni li dawk ir-regoli jawweġhom. Il-moment li taċċetta dak il-pjaċir tkun qed issir parteċipi u fl-istess ħin skjaf ta' sistema ta' klijenteliżmu li tiġġenera inġustizzji kbar fil-komunità tagħna. Al kontrarju, jeħtieġ li kull wieħed u waħda minna nemmnu fina nfusna bla ma nisirqu xejn minn ta' ħaddieħor. Tfisser ukoll id-dinjità umana li ma noħolqux u ma nħallux lil min idaħħal fina il-mibeda u fuq kollox li ma neġġenerawx aħna stess dan is-sentiment irriedi. Mhux aċċettabbli li anke fostna l-Maltin hawn min għadu qed ixerret il-mibeda kontra persuni għas-sempliċi fatt li għandhom kulur tal-ġilda jew reliġjon differenti minn tagħna. Kull wieħed minna għandu l-obbligu li jirreżisti dawn is-sentimenti razzisti u diskriminatorji. Id-dinjità umana tfisser li l-kull nifhmu li bħala bnedmin għandna dritt tal-libertà mhux nagħmlu li rridu, iżda li nesprimu l-fehmiet tagħna b'mod responsabbli, li ninaqdu ma' oħrajn biex naħdmu għal dak li nemmnu fih. Nagħlaq bi ftit ringrazzjamenti u awguri. Qabel xejn nirringrazzja lil imħallef Emeritu Giovanni Bonello talli aċċetta li jippatroċinja din is-serata u unur kbir għalina li aċċettajt din l-istedina tagħna. Ringrazzja lil Marion Paċeaxa għal ħidma kostanti tagħha fuq dan il-proġett. Ningrazzja lill pubblikatura u aġenti tal-kodba BDL Limited u lill-Europa House għal ġenerożità tagħhom billi fornewna bl-aħlas bil-premjijiet li qed jitqasmu illejla. Grazzi lill membri tal-ġurija, il-professur Vicky Cremona, il-professur Kenneth Wayne u l-professur George Mallija. Grazzi wkoll lil Marian Camilleri u Genevieve u Renato Camilleri għal korrezzjoni tal-komponimenti. U grazzi lir-rettur ta' San Luigi, Father Jimmy Bartolo, tal-ġentilment u b'tant entużjażmu ospitana hawn illejla. Insellem lilkom il-ġenituri għall-impenn tagħkom biex dawn l-istudenti jkunu ċittadini onesti ta' pajjiżna. Fl-aħħar nett nawgura lilkom l-istudenti għall-futur tagħkom. Nawguralkom biex timxu l-qoddim fl-istudji tagħkom. U nawguralkom minn qalbi aktar u aktar li tkunu persuni b'kuxjenza ħajja li toħolmu b'soċjetà aktar ġusta u onesta u li timpenjaw ruħkom kull wieħed u waħda minnkom bil-mezzi rispettivi tiegħu biex il-ħolm tagħkom isir realtà. Grazzi.
So I was told a few words in English and a few words in Maltese. And I promised they should be few. Dr. Aquilina made a long list of thanks, which were all due and worthy. I will only thank one. I will thank you who took up the challenge, you young people who felt it was their duty to take part in this major challenge. In my view, if it wasn't for you, for the commitment and for the interest of you young people, the situation would be well nigh desperate. You are the only hope for this country. The young people who are here today, who knew the situation in our country and have responded by saying, we are here to defend what you're standing for. If it wasn't for you, I would have given up a long time ago, and so probably would others, because so far, nothing seems to have worked except the commitment of people who still believe in some values which we rightly or wrongly believe are the right values. So today we are commemorating democracy. Democracy is not a commodity. Democracy is a way of life. It's something which we have to deserve and acquire day by day. Democracy is not a given. Happy are the people who don't realize this. It's like oxygen. Do you realize that there is oxygen around us? No. Nobody ever bothers to stop and say, oh, thanks the Lord for the oxygen. We only realize how important it is the moment it starts getting scarce. And my view, it is getting scarce. So you are the ones, you young people, you committed young people are the ones who maybe will be able to give Malta the kiss of life. We are talking about, a lot of people talked about human rights. Maybe we don't realize what human rights and what the big difference between human rights and other normal civil rights are. Normal civil rights are given to us by the state, by the government, by parliament. My right to park on a white square is a civil right. The government can give it to us and can take it back anytime it wants. But fundamental human rights are not like that. They were not given to us by the state, and no state can take them back. They were given to us as a birthright. We were born, the fact that we are human beings, we were born with this heritage of fundamental human rights. Not everything is a fundamental human right. It is only the very important, the basic things which distinguishes a man from a robot. We are men because we have the right to freedom of expression. We have the right to an independent and impartial judgment. We have the right of freedom of speech. We have the right to exercise our beliefs, our religions. These are not given to us by any benevolent state. They are given to us by Mother Nature. The moment we are born, we have them, and it is our duty to do everything in our power to preserve them. Issa biex id-drittijiet fondamentali jissopravvivu biex jibqgħu ħaġa ħajja ma jkunux fuq il-karta biss. Hemm bżonn il-kooperazzjoni ta' tliet forzi kbar.
prinċipalment f'mumenti ta' kriżi għalija l-ikbar parteċipazzjoni, l-ikbar kontribut għad-drittijiet fondamentali tal-bniedem hija il-perseveranza, il-kostanza taċ-ċittadin. L-idea li dawn huma sagrosanti u ħadd ma jista' jħodhomna. Jekk iċ-ċittadini jordu, jekk iċ-ċittadini ma jkunux il-ħin kollu on the alert, jekk iċ-ċittadini jagħmlu dan, mbagħad ħaqhom min japprofitta ruħu minnhom. It-tort ikun kollu tagħna għaliex f'pajjiż more or less kważi demokratiku, iċ-ċittadin għandu vuċi, rrid ikollu vuċi, ma jistax ma jkollux vuċi. Mela, l-ewwel appell li nagħmel lilkom żgħażagħ huwa li tirrealizzaw l-importanza u r-responsabilità kbira li għandkom li dawn id-drittijiet fondamentali tibżaw għalihom, tindukrawhom, issaqquhom kuljum. Għax inkella dawn hemm dejjem minnu lest li jisraqhomna. Mela noqogħdu attenti għax dak hija l-ewwel punt fondamentali. Dak mhux biżżejjed, irid ikollok ukoll sistema ta' governanza ġusta u demokratika. Vuol dire ċittadin irid kontribwixxi billi jkun dejjem alert, dejjem sul qui-vive, il-ħin kollu. Però dak mhux biżżejjed. Hemm bżonn li jkollok gvern li mhux bil-fom biss jgħidilna ir-rule of law, jgħidilna governanza xierqa, hemm bżonn li l-gvern verament ikun committed għal dawn il-valuri. It-tielet element huwa il-ġudikatura indipendenti u imparzjali. Għaliex il-ġudikatura? Għax jekk il-gvern ma jirrispettax dawn id-drittijiet, l-unika forma ta' fejqan huwa li tirrikorri l-rati, l-imħalfin, l-magistrati. Sfortunatament, ma niddejjax ngħid li il-capture tal-istituzzjonijiet f'Malta beda jinkludi anke l-ġudikatura. Mhux qed ngħid l-imħalfin u magistrati huma kollha fil-but tal-potenti. Mhux qed ngħid hekk. Għall-grazzja t'Alla għad fadal xi ftit eroj li għadhom jagħmlu d-dover tagħhom. Però sfortunatament ma nistax ngħid dan għal kulħadd. Illum naqraw fil-gazzetti kuljum kif xi parti tal-ġudikatura saret kompliċi tal-mafja, sfortunatament. U forsi l-aħħar ħassib li jiġi frasi huwa illum il-kelma korruzzjoni saret il-kelma l-iktar komuni fost in-nies li jitkellmu fuq il-ħaġa pubblika, il-korruzzjoni. Iddejjaqni l-korruzzjoni ħafna. Hija l-ar korruzzjoni, il-korruzzjoni tal-but? Le. Għalija l-ar korruzzjoni hija l-korruzzjoni tal-moħħ. Illum, sfortunatament, daħħalna l-idea li l-integrità hija tista' twarraba, anzi tkun ħmar biex tkun integru, għax ara minn għamel flus, ara minn kellu suċċess, ara minn għandu l-poter. Dawk ma kollha nies li jabbużaw mill-integrità u li qed jikkorrompu l-żgħażagħ bl-idea li llum minn mexa kulħadd femni. Għaliex dik hija il-mentalità li ġiet miżruha f'moħħ iż-żgħażagħ. Noqgħdu attenti għaliex l-isperanza tagħna għadha fikom. Don't be silenced. Make your voice work. Thank you. Grazzi ħafna li tlet kellima. Wasanna issa fl-aħħar parti, pratikament kull ma baqanna l-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja lil kull min qiegħataw u nħeġġeġ lill-istudenti biex jibqgħu jinteressaw ruhom f'dak li għandu x'jaqsam mal-valuri tal-ġid komuni, tas-solidarjetà, tad-demokrazija u l-ġustizzja. U nittama li jgħixuhom dawn il-valuri u anka li jekk jista' jkun anka fis-snin li ġejjin jipparteċipaw f'din il-kampanja li aħna besibna inkomplu.
Issa nitlobkom tqumu bil-wieqfa għall-innu Malti u wara nistidnukom ukoll biex tibqgħu f'postkom minħabba l-COVID tafu li jkun hemm ċertu restrizzjonijiet u allura id-drinks ħanadduhomkom propja waqt li intom tkunu bil-qiegħda. Grazzi ħafna u l-lejl tajjeb lil kulħadd.